Nsemmilkom, jena Mal Kamilleri ta' Dar Kamilleri u l-lum ħankun qiegħed inkellimkom malajr fuq ktib importanti ħafna illi jismu Exodus of the Storks ta' Walid Nabhan li ġi publikat minn Peter Owen fl-Ingilterra u hija tradizzjoni ta' romanz oriġinali bil-Malti ta' Walid Nabhan publikat xi 10 snin ilu. Dan il-klib huwa importanti, mod partikolari, u għet nitkellem fuqu nindirizza lilkom il-Maltin sħabi b'mod partikolari, peress il-video wkoll huwa bil-Malti, għaliex huwa l-unika ktib Malti illi ġi ippubblikat, l-unika romanz Malti li ġi ippubblikat minn pubblikatur importanti u rispettabbli ħafna f'Londra. U dak ifisser illi Malta għandha awtur u kittib illi qiegħed fuq livell fuq l-ogħla livell internazzjonali prattikament. Din hija ku kbira għalina kemm il-Maltin u kemm għalina fl-industrija tal-kotba u huwa xogħol ta' ħafna snin illi jien ukoll kont għamilt fi żmien il-Kunsill meta bdejt l-esportazzjoni tal-kotba Maltin mad-dinja kollha. U dan huwa wieħed mill-iktar proġetti li kien għal qalbi. Inserta illi l-pubblikatur għalaq l-operazzjoni tiegħu is-sena l-oħra u peress illi l-editur prinċipali tiegħu marat u irtira. U jiena eventualment xtrajt id-drittijiet tal-kittib Malti, xtrajt id-drittijiet ta' Walid Nabhan u ħankun qiegħed kif qiegħed, insomma mhux ħankun kif qiegħed nagħmel diġà qiegħed ninvesti flusi biex nippromovi lil Walid Nabhan f'Londra bilan illi nipprova nagħmel lil dan il-kittib Malti popolari ħafna fuq livell ma' kittiba popolari internazzjonali. U jekk intom tixtiequ tajnuni fuq din l-intrapriża, tistgħu tixtru l-ktieb online u jekk tixtru l-ktieb online minn ħwienet tal-kotba bħal Waterstones fejn il-ktieb hija tal-beħ kunu qegħdin tgħinuna iktar biex immexxu lil Walid Nabhan fis-suq Ingliż. Tkun qed tgħinuna iktar milli tixtru ktieb minn Amazon jew daw it-tip ta' websites is-soltu illi ovvjament għalhekk aħjar tixtru kotba kieku biex tgħinuna minn ħwienet tradizzjonali ħanajdu hekk u Waterstones u ħwienet oħrajn għandhom il-ktieb għal beħ. Jekk immorru tajjeb bil-ktieb, issa ħankun qiegħed nippromovi l-ktieb Londra, ħankunu sejrin Londra wkoll Walid ħajkun qiegħed f'Londra f'April biex jippromovi l-ktieb tiegħu, jagħmel book signing sessions u affarijiet hekk. Jekk immorru tajjeb ħafna bil-ktieb, aħna jkollna iktar aċċess għas-suq Ingliż u nkunu nistgħu nippromovu u nbijaw iktar kotba f'Londra. Ġifieri jekk immorru tajjeb dal-ktieb, il-possibilità illi f'Londra nippromovu iktar kittieba Maltin ħa tiżdied. Ġifieri din hija xi tajba għal Malta għalhekk entużjast ħafna u qed nitfa' flusi wara dal-proġett għaliex jekk jirnexxi il-proġett Malta ikollha artist popolari u famuż internazzjonali ieħor. L-unika artist Malti sissa li għandu fama internazzjonali kbira ħafna huwa Joseph Calleja, kif konna diskutejna wkoll fil-intervista li għamilna ma' Ġużef Stanja waqt bdejna nitkellmu fuq dawn l-affarijiet. U jien nixtieq nipprova nagħmel kittib ukoll u naħseb illi Walid Nabhan għandu l-ingredjenti u l-karatteristiċi u x-xogħol bżejjed tajjeb illi jista' jilħaq dan il-livell. Il-ktieb huwa ovvjament ktieb tajjeb ħafna, jien ovvjament biased u nemmen li l-ktieb
jista' ikun bestseller internazzjonali. Għalissa dan għadu il-bidu bikri tal-promozzjoni l-marketing campaign li ħankun qed nagħmel jien biex nippromovi l-ktieb, ġifieri ħankun qiegħed inqatta' ħajti prattikament nippromovi kemm il-ktieb u l-kotba tiegħu fis-swieq internazzjonali. Hija intrapriża kbira imma eċitat ħafna għaliha u jekk tridu taraw il-ktieb tistgħu tixtruh online. Jismu Exodus of the Storks. Il-traduzzjoni oriġinali m'għadix available għal beħ fis-suq Malti u ħankun qiegħed nerġa' nippubblika minn ġdid is-sena fl-aħħar ta' din is-sena l-eżu ta' ċikonji bil-Malti jerġa' jiġi ppubblikat u anke ħajkun editjat minn edituri professjonali u nies serji illi jafu x'inhu ma jagħmlu peress illi sfortunatament il-verżjoni oriġinali u din hija xi ħaġa li nbagħtu ħafna minnha fis-suq lokali ma kinitx editjata u bekk kellha ħafna difetti kbar. U issa fl-aħħar tas-sena nerġa' noħroġ edizzjoni mill-ġdid illi ħadd tkun l-edizzjoni editjata b'editing serju ħafna. Il-verżjoni Ingliża ovvjament hija editjata minn edituri professjonali u bekk il-ktieb huwa ta' livell għoli ħafna għaliex l-editjar li sar fil-verżjoni Ingliża kien editjar intensiv ħafna u bekk il-ktieb huwa vera ktieb tajjeb, ġifieri għaliex huwa magħmul miktub minn kittieb ċelebri Malti li huwa tajjeb ħafna li għandu pinna imżewqa u mbagħad għandek edituri professjonali li jerġgħu jaħdmu fuq ix-xogħol eventwalment joħolqu xogħol vera inkredibilment tajjeb. Jiena dal-video għamiltu lilkom il-Maltin, ġifieri għaliex imbagħad nkun qed nagħmel videos oħrajn biex nipprovi l-ktieb bl-Ingliż, ovvjament għax il-ktieb bl-Ingliż u l-għan huwa nipprovi lill-udjenza internazzjonali, imma jekk tkunu interessati intom il-Maltin tissapportjaw l-intrapriża tiegħi biex nipprovaw bħala l-kittieba Maltin nagħmlu suċċessi kbar f'Londra, tistgħu tixtru ktieb, tistgħu tissapportjawna, ġifieri messaġġ patriottiku u tistgħu tixtru wkoll il-kotba ta' Dar Camilleri u tkunu iktar qed tgħinu dawn it-tip ta' inizjattivi. Dar Camilleri ilha issa sena u nofs naħseb xi ħaġa bejn u ieħor għandna 3 kotba li ppubblikajna aħna issa għandna drittijiet ta' Walid Nabħan qed niddistribwixxu kotba oħrajn bħal ta' Alan Xwireb ta' Alfred Buttigieg. Bil-mod il-mod nippruvaw inkabru il-repertorju kemm tal-kotba pubblikazzjonijiet tagħna stess u anke ta' kotba oħrajn li ma ppubblikajnihomx aħna ma li forsi ħaqhom il-promozzjoni għaliex huma kotba tajbin. Mela grazzi ħafna bħas-soltu Dar Camilleri, grazzi miżdied u l-lejl tajjeb. Ciao.